Il-Partit Nazzjonalista ma daħaqx bil-ħaddiema tat-Tarzna, tal-Go u tal-Air Malta meta qabel l-aħħar elezzjoni bagħtilhom ittri ta' garanzija fuq ix-xogħol tagħhom. Din hija dikjarazzjoni tal-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil waqt li kienet jipparteċipa fil-programm dis-Sett. L-ittri kienu garanzija tal-impjieg ta' dawk il-familji, ta' dawk l-irġiel, ta' dawk in-nisa, ta' dawk iż-żgħażagħ li kienu jaħdmu mal-Air Malta, it-Tarzna li kienu jaħdmu l-Go, li kienu jaħdmu f'diversi postijiet. Il-garanzija vera. Assolutament. Minkejja li mijiet ta' ħaddiema tilfu x-xogħol tagħhom minn dawn l-ażjendi, Simon Busuttil baqa' jinsisti li ma kienx żball li l-Prim Ministru bagħtilhom littra qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Inti tirrikonoxxi li dak kien żball li tħaqna bin-nies dakinhar. Jiena u int tħaqna f'isem Gonzi PN tħaqna bin-nies 5 snin ilu. Fi kliem Busuttil l-ittri li kienu jiggarantixxu x-xogħol tal-ħaddiema qabel l-aħħar elezzjoni kienu importanti biex ikunu jistgħu jsiru riformi. Dwar il-wedi li għamel il-Partit Nazzjonalista 5 snin ilu fil-manifest miktub minn Simon Busuttil innifsu qal li huwa kburi għax il-programm elettorali ġie mwettaq kollu. Kburi għaliex il-programm elettorali ta' 5 snin ilu tista' tgħid ġie mwettaq kollu. Mistoqsijin madwar il-weda ta' 7,000 impjieg fi Smart City li hija waħda minn fost il-wedi li ma twettqux qal li l-bini qed isir. Hija tisir, hemm binjiet li diġà saru u l-jobs fi Smart City ser jinħolqu wkoll. Dwar l-4,500 żagħżugħ u żagħżugħa li bħalissa jinsabu bla xogħol, Simon Busuttil qal li mhux vera li fid-dibattitu ta' The Times il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li l-problema tal-qatt fost iż-żgħażagħ hija ineżistenti. Illi qal illi iż-żgħażagħ illi ma jaħdmux huma irrelevanti mhu vera xejn, il-Prim Ministru mhux hekk qal. Aħna wieħed mill-pajjiżi, mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-youth unemployment għalina qas biss jeżisti għax għandna kważi full employment. Fl-istess waqt iżda Simon Busuttil qabel mal-Prim Ministru li ċ-ċifra ta' żgħażagħ bla xogħol f'pajjiżna mhijiex waħda inkwetanti. Hija rata Reno li mhijiex inkwetanti. Waqt il-programm dis-Sett Simon Busuttil kompla dej bit-tattika tal-politika diviżiva wara li qal li l-Partit Laburista jimbotta l-qudiem u ċuħ ta' nazzjonalisti, Simon Busuttil issa sejjaħ lil Cyrus Angerer bħala parti mir-rapper tal-Partit Laburista. Imma meta tneħħi r-rapper u inti parti mir-rapper, Cyrus. Għandi wiċċi ta' nazzjonalisti wkoll. Parti mir-rapper inti iva,